Id-dibattitu mistenni fis-sala ewlenija tal-Università ta' Malta ħa madwar satejn u matulu reġgħet spikkat id-differenza bejn Joseph Muscat u Simon Busuttil. Il-Prim Ministru Muscat ifokka l-aktar dwar il-ġejjieni ta' pajjiżna, il-proposti għal qasam edukattiv u l-bidla li jixtieq jara l-istess studenti li kienu qudiemu. Aħna nemmnu li rridu ninkoraġġixxu dejjem aktar l-edukazzjoni u nagħmlu dan b'mod konkret. Matul dawn l-4 snin, b'mod konkret forsi ftit minnkom il-qatna, imma min irrepeta sena matul dan l-4 snin baqa' jieħu l-istipendju. Żidna l-scholarships b'mod fenomenali. Għamilna rivoluzzjonijiet siekta illi ftit hemm nies li jitkellmu dwarhom bħal co-education li tnietu subint fl-iskejl tal-gvern għall-ewwel darba qegħdin jitgħallmu flimkien. Issa rridu ninkoraġġixxu li jkun hemm aktar studju, aktar nies li javvanzaw u għalhekk qegħdin ngħidu. Fost oħra ħansemmi ħaġa waħda biss, illi kull min iġib masters wara l-kors tiegħu, kull min iġib PhD ikollu sena jew sentejn, jekk iġib masters sena, jekk iġib PhD sentejn, ma tħallas taxxa. Dak huwa il-mod ta' kif ninkoraġġu barra l-scholarships illi wieħed jimxi l qudiem. Min-naħa l-oħra, Simon Busuttil ftit li xejn kellu xi jgħid meta mistoqsi dwar il-ġejjieni ta' pajjiżna, il-proposti għalih u anke dak li nkiseb fl-aħħar snin. Saħansitra qabex numru ta' mistoqsijiet għax qal li ma kellux ħin. Jekk l-ekonomija sejra tajjeb illum, kemm tmur aktar tajjeb mingħajr il-korruzzjoni? Dik li ngħidu. Tixtieq telabora, Dr. Busuttil? Għax ma tantx baqa' li ħin, allura nippreferi Ma setax jonqos li l-istudenti jistaqsu dwar l-istipendji u Busuttil kellu dan biss xi jgħid. L-istudenti kontu għettulhom li Joseph Muscat mhuwiex se jżid l-istipendji u madankollu dawn żdiedu. Kemm taħseb illi inti kredibbli fuq din għal-ixju? Dr. Busuttil, tixtieq twieġeb? Fuq l-istipendji. Fuq l-istipendji. Thank God li għall-inqas ma neħħiex l-istipendji wkoll lill-istudenti. Anke meta mistoqsi dwar il-proposti tiegħu għal għawdex, Simon Busuttil ma kellux tweġiba. Jiena bħala student u student għawġi wkoll jimportani minnhom. Waħda l-proposti tal-Partit Nazzjonalista, waħda l-proposti tiegħek, Dr. Busuttil, hija li b'xi mod jingħataw 10,000 lil kull familja li tinbet għawdex. Jew vija u għadna ma nafux x'inhuma da' dettalji. Allora jiena l-lum għandu l-opportunità li nistaqsik x'inhuma da' dettalji u kif ħajnataw l-10,000 il-kull familja li tinbet għawdex. Grazzi. Grazzi, Mr. Melcio. Dr. Busuttil? Mela, l-ewwel nett nirringrazzja lil Charles u sellili għal papa. It-tieni nett ħatirċievi l-programm elettorali direttament id-dar u jkollok it-tweġiba għall mistoqsija tiegħek għaliex kull ma baqa' li sekonda. Però jekk jogħġobkom, Dr. Busuttil infakrek li qed tixtieq tkompli telabor għandek 2 minuti ekstra. Però forsi tażilhom iktar tard. Fid-dibattitu Joseph Muscat fehem lill-istudenti kif il-proposti dwar it-taxxa tal-kap tal-Oppożizzjoni ifissru wkoll diskriminazzjoni bejn l-istess studenti meta ftit ta' żmien ieħor jiggradwaw u jkunu fid-dinja tax-xogħol. Jekk ikolkom job li ngħidu aħna taqlaw 50,000 fih. Jekk inti tkun self-employed, inti tħallas bil-iskema ta' Dr. Busuttil 4,000 euro taxxa. Jekk tkun impjegat, jekk tkun perit impjegat, tabib impjegat, avukat impjegat, ma tħallas 4,000 taxxa, tħallas 9,000, tħallas 5,000 euro iktar. U l-unika differenza bejn tnem min nies li għalaw l-istess flus, li wieħed ikun self-employed u li ieħor ikun impjegat. Taf x'ħajjiġri? Illi intom bir-raġun kollu kulħadd ħajibda jgħid mela ma rridx inkun impjegat, ħanna jieħu kuntratt ta' self-employed. Jfisser m'għandekx drittijiet ta' leave, ta' sick leave u affarijiet oħra. Qed timmina id-drittijiet kollha tal-ħaddiema intom it-tnejn. Fid-dibattitu l-istudenti staqsew u l-Prim Ministru wieġeb dwar id-drittijiet ċivili u hawn Marlene Farrugia kellha dan xi tgħid. Il-libertajiet ċivili mhumiex biss dawk illi jinvolvu taħt iż-żokra. L-attitudni animata ta' Farrugia spikkat mhux darba u tnejn waqt id-dibattitu fejn deret tidħol għal Simon Busuttil u l-Prim Ministru ma naqas milli jinnota min qed imexxi l-Partit Nazzjonalista. Dr. Farrugia challenge li wantu għaddu pjazz. Jekk jogħġobkom, Marlene Farrugia mlita ċara li Simon Busuttil ma jistax imexxi waħdu. Aħna mmexxu bħalma titmexxa kull familja.
Dr. Muscat, aħna mmexxu bħalma titmexxa kull familja. Jekk jogħġbu Dr. Farrugia. Skużawni. Titilaw fuq plan mingħajr Dr. Farrugia kompagni. jekk Neħi din l-attitudni għal ħafna mill-ħin id-dibattitu żviluppa f'wieħed ċivili u interessanti. Bl-interventi tal-Prim Ministru jkunu dawk l-aktar iffokati lejn il-ġejjieni. Fuq kollox spikkat l-attitudni differenti lejn l-elettorat bejn Joseph Muscat u Simon Busuttil. Kap tal-oppożizzjoni qal li il-poplu jista' jażel ħażin, jien nemmen li l-poplu dejjem tajjeb jażel. Ma jistax